L-eks preżentatur ta' televiżjoni Norman Vella li huwa impjegat bħala uffiċjal tal-immigrazzjoni fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta ġie arrestat wara li allegatament ħa ritratti ta' uffiċjali tal-gvern f'żona ristretta fl-ajruport fejn mhux suppost jittieħdu ritratti. Vella allegatament ġibed dawn ir-ritratti waqt li kien fuq il-post tax-xogħol. Ir-ritratti ttieħdu waqt li ż-żewġ passiġġieri li huma uffiċjali tal-gvern kienu qegħdin jgħaddu mis-sezzjoni ta' tluq fiż-żona ta' non-Schengen post fl-ajruport li huwa meqjus bħala post ta' sigurtà u żona fejn mhux permess li jinġibdu ritratti. Bħala uffiċjal tal-immigrazzjoni Norman Vella ma jistax jiġbed dawn ir-ritratti. Il-Pulizija fi stqarrija qalet li l-uffiċjal tal-immigrazzjoni allegatament ġibed dawn ir-ritratti f'żona li hija responsabilità tal-Pulizija. Norman Vella ttieħed l-asta tal-Pulizija tal-ajruport fejn waqt li ġie interrogat ċaħat l-akkużi li saru. Il-Pulizija qalet li hija avviċinat lil Vella wara li eżaminat filmati minn kameras ta' sigurtà. Dawn il-filmati juru lil Vella jiġbed ir-ritratti. Dawn ir-ritratti allegatament anke ġew ippubblikati fuq is-sit tal-blogger nazzjonalista Daphne Caruana Galizia li iżda dawn tneħħew hekk kif ħarġet l-aħbar illi Norman Vella ġie arrestat. One News huwa informati li fil-jiem li għaddew sar kors mill-Pulizija għall-uffiċjali tal-immigrazzjoni tal-ajruport fejn wieħed minn dawn l-uffiċjali staqsa jekk huma bħala impjegati fl-ajruport jistgħux jieħdu ritratti ta' passiġġieri.